Fisem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu, il-grazzja ta' Sidina Ġesu Kristu tkun magħkom il-koll. Qegħdin nofru dan is-sagrifiċċju tal-Quddiesa għar-Ruħ Mikiel, Assunta u l-familja Muscat. Ħuti ejjew narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb għall-misteri qaddisa. Mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. U Alla intħejjejt ġid li ma jidirx għal dawk li jħobbuk. Xerret fi qlubna il-ħlewwa ta' imħabtek biex inħobbuk f'kollox u fuq kollox. U hekk niksbu l-ġid li wetna li huwa aqwa minn kull ma nistgħu nixtiequ. Bibnek Ġesu Kristu Sidina li huwa Alla u li miegħek jgħix wisaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-imħalfin. F'dak iż-żmien Ulied Iżrael għamlu l-ħażin f'għajnejn il-mulej u servew lill-Allat Baalam. Telqu l-mulej Alla ta' missiriethom li ħariġhom mill-art tal-Eġittu u marru wara Alla toħra minn fost l-Allat ta' ġnus ta' madwarhom u bdew jadorawhom u nkurlaw lill-mulej. U telqu lill-mulej u servew lill-Baal u lill-Astarot. U xelet il-korla tal-mulej għall-Iżrael u telaqhom f'idejn il-ħallelin li serquhom u bieħhom f'idejn l-edewwa tagħhom ta' madwarhom. Hekk li ma setgħux iżjed jieqfu lill-edewwa tagħhom. Kull meta kienu joħorġu għat-taqbid, id il-mulej kienet kontrihom, bħalma kien qal il-mulej u kif kien ħalfilhom il-mulej u kellhom dwejja kbar. U l-mulej kien qajjem l-imħalfin u dawn kienu jsalvawhom minn nit il-ħallelin. Imma anqas mill-imħalfin tagħhom ma semgħu, anzi żnew wara Alla toħra u adorawhom. Malaj warbu mit-triq li mxew fiha missiriethom li semgħu il-liġijiet tal-mulej ħaġa li huma m'għamluhiex. U kull meta l-mulej kien qajmilhom l-imħalfin, il-mulej kien ikun mal-imħallef u kien isalvhom minn idejn l-edewwa tagħhom sakemm kien idum ħaj l-imħallef. Għax kien il-mulej iħenna l-qrib tagħhom minħabba dawk li kienu jaħruhom u jaksuhom. Iżda meta kien imut l-imħallef, kienu jerġgħu jitħassru u jsiru għar minn missiriethom u jmorru wara Allat oħra biex jaqduhom u jadorawhom. Qatt ma nqatgħu mill-emejjer ħżiena tagħhom u mill-lebusija ta' rashom. Il-kelma tal-mulej rodda ħajr lill-Alla. Għas-salm responsorjali wieġbu ftakar fija mulej f'imħabtek għall-poplu tiegħek ngħidu. Ftakar fija mulej f'imħabtek għall-poplu tiegħek. Missirietna ma erdux il-popli kif il-mulej kien qalilhom, imma dħaltu mal-ġnus u talmu drawwiet tagħhom ngħidu. Ftakar fija mulej f'imħabtek għall-poplu tiegħek. Taw qima lill-idoli tagħhom li saru bħal nassa għalihom. Qatlu b'sagrifiċċji lix-xjatin lill-uliedhom subien u bniet ngħidu. Ftakar fija mulej f'imħabtek għall-poplu tiegħek. Hekk tħassru bl-emejjel tagħhom u żnew bl-imġiba tagħhom. Għalhekk inkollha l-mulej għall-poplu tiegħu u stmell il-wirt tiegħu ngħidu.
ftakar fija mulej f'imħabtek għal poplu tiegħek. Ħafna drabi u ħelisom, iżda huma websu rashom miegħu. Iżdu ħares lejn lem tagħhom, x'insama tnejjed tagħhom. Ngħidu, ftakar fija mulej f'imħabtek għal poplu tiegħek. Inqumu bil-wifqa l-Evanġelju. Alleluja. Ħenjin il-foqra fl-ispirtu, għax tagħhom hija s-saltna tas-smewjiet. Alleluja. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. F'dak iż-żmien, resaq wieħed fuq Ġesu u qallu: Mgħallem, x'għandi nagħmel tajjeb biex nikseb il-ħajja ta' dejjem? U Ġesu qallu: Għax tistaqsini fuq it-tajjeb? Wieħed hu it-tajjeb. Jekk inti trid tidħol fil-ħajja, ħares il-kmandamenti. Liema staqsih dak? U Ġesu jieġbu: la toqtolx, la tiżnejx, la tisraqx, la tisitx fil-fals, weġġaħ lil missierek u l-ommok u ħobb lil għajrek bħalek innifsek. Qallu iż-żagħżugħ: jien dan kollu ħaristu, x'jonqosni iżjed? Wieġbu Ġesu: jekk trid tkun perfett, mur bieħ il-ġid li għandek, għatieħ lil-foqra u jkollok teżor fis-sema, imbagħad ejja u imxi warajja. Iż-żagħżugħ kif sema dan telaq qalbu sewda għax kien għani ħafna. Il-kelma tal-mulej. Il-qari tal-lum iżjes jiftħilna għajnejna fuq il-mod ta' kif qegħdin ngħixu. L-ewwel ħaġa, dan iż-żagħżugħ interessanti u xi ħaġa sabiħa jistaqsi fuq x'inhu t-tajjeb. Irid li ħajtu f'dak li jagħmel ikun tajjeb. Irid li jagħmel għażliet tajba. Din hija xewqa meżjies mhux ta' dan iż-żagħżugħ, imma hija xewqa li Alla poġġa fil-qalb ta' kull wieħed u waħda minna. Għax aħna maħluqin biex nagħmlu it-tajjeb. It-tieni punt xkejken. Dawn il-kmandamenti jiena għexthom sa minn meta kont xkejken, hekk jirrispondi, jiena żgħir. Imma kien qed jgħixhom fl-ispirtu veru tagħhom jew sempliċement biex nobdi l-liġi. Għax il-kmandamenti huma triq li jwaslu għal salvazzjoni, imma huma wkoll it-triq li turina l-ispirtu tal-ħajja kif għandna ngħixu. F'kelma waħda jgħidulna taħsibx fik innifsek biss, aħseb anke fil-oħrajn. L-aħħar kelma, il-Vanġelu jispiċċa telaq qalbu sewda għax kien għani ħafna. Hawnhekk it-tradizzjoni mhijiex tant preċiża. Irridu nifhmu sew din il-frażi
telaq qalbu sewda mhux għax kien għani ħafna, imma għaliex qalbu kienet marbuta mal-għana li kellu. Għandna qaddisin kbar fl-istorja tal-Knisja irġejjen. Semmu biss pereżempju Santa Katerina tal-Ungerija. Reġina li kellha l-ġid kollu imma qasmitu lil-foqra. Sant Anton Nabbati li beda mbagħad insejħulu il-padri, il-missier tal-monaċi tad-deżert, kien għani ħafna u propju sema dan il-Vanġelu li jiena u int dolodu qegħdin nisimgħu. Mar u poġġa fil-prattika eżatt kelma b'kelma dan il-Vanġelu. Mar bih ġidu, kellu l-loħtu iżar minnu ta' il-flus biex jieħdu ħsieba u mar fid-deżert. Jien ma nix ngħid li hemm bżonn nimmorru fid-deżert għax jista' jkollok ukoll ftejt flus, ftejt proprjetà, imma qalbek marbuta magħha. Mhux il-kemm, imma ma' min hi marbuta qalbi, mal-ġid jew ma' Alla. Inresqu it-talbiet tagħna ejjew nitolbu għall-Knisja mqazza biex immexxija mill-Ispirtu Santu tkompli tiftaqar mill-ġid tal-art u tistana fix-xandir u l-opri tal-karità. Nitolbu. Nitolbu għas-setanin tal-art biex huma wkoll jarfu jaqdu l-missjoni tagħhom u jaħdmu għal paċi fost il-popli kollha. Nitolbu. Nitolbu għalina il-koll biex qalbna tkun mimlija bil-kelma ta' Alla u mhux tgħand bil-ġid li hu stess jipprovdilna. Nitolbu. Atina il-qalb mulej u l-għajnejn li naraw il-bżonnijiet ta' ħutna biex aħna wkoll kif int tmanti lilna aħna narfu immantnu lilhom. Nitolbu. Minn dan is-santwarju għażiż tal-Madonna ta' Pino kompli jixħed mulej il-barkiet tiegħek fuq kull familja tagħna. Għati l-għajnuna meħtieġa fejn hemm il-mart, għejn lill-morda u l-dak kollha li jduru bihom. Nitolbu. Fiskiet inresqu it-talbiet tagħna. Ilqa' mulej dawn it-talbiet li ressaqnilek fil-bidu ta' jum ġdid u ftakar jint f'imħabba tiegħek lejn il-poplu li inti ksibt għalik, int li tgħix wis-salta għal dejjem ta' dejjem. Nitolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom kun jogħġob lil Alla l-Missier li jista' kollox.
il-qamulej dawn l-offerti tagħna li bijom nagħmlu miegħek bidla glorjuża. Għax waqt li aħna nofrulek mill-frott li tajtna, inti tatina lilek innifsek bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Nerfu qlubna l fuq. Niżżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew Missier Qaddis, tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr, bibnek il-għażiż, il-verb tiegħek li bih għamilt kollox, li jintbattulna bħala Salvatur u feddej, magħmul bniedem mill-Ispirtu Santu u imwieled minn Marija Verġin. U għatem ir-rieda tiegħek u kiseb għalik poplu qaddis, u fil-passjoni tiegħu fetaħ idejh fuq is-salib biex iħollna mill-irbit tal-mewt u jurina il-qawmien għal-ħajja. Għalhekk flimkien mal-anġli u l-qaddisin kollha inxandru l-glorja tiegħek u bleħen wieħed intennu. Qaddis, qaddis, qaddis. Mulej Alla tal-eżist, ismewwitu l-art mimlija bil-glorja tiegħek. U sanna fl-ola ta' smewiet, imbirek minn ġej fisem il-mulej, u sanna fil-oli ta' smewiet. Qaddis ta' sewint mulej, inti jilajn ta' kull qdusija. Qaddis għalek nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tijek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien sejnata biex mirrajħ ibati ħal ħobs, radd il-ħajr qasam tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara li klaħa l-kalċi reġa' radd il-ħajr tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u jxorbu minnu il-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-dem li jixxirrita għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħek. Dan hu il-misteru tal-fidi inħabbru l-mewt tiegħek mulej. Inxandru bil-ferħ il-qawmien tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċej tas-salvazzjoni u inroddulek ħajr għaliex oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu lill-Ispirtu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxarda mad-dinja kollha u ittaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebt tiegħek. Ħenna għalina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni mqazzhom Malla Marija, ma' San Ġusepp, l-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u insebbuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek għala missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li bent Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trittient kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil min ħati għalina u la ddaħħalniex fuq tiġrib iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub, imħarsa minn kull inkwiet,
Aħna u nistennew u nittamaw ilejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Murej Ġesu Kristu, li jett l-apostli tiegħek inħallilkom isliem natikom isliem tiegħi la tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija sliem u laqda li jent trid fija, jent li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-dnubiet tad-dinja ħenna għalina. Danu il-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi d-dnubiet tad-dinja, ħen dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf.
nitolbu. Mulej, is-sagramenti li tajtna, inti tagħmilna xirka waħda ma' Kristu, bl-umiltà kollha nitolbu t-tieba tiegħek biex insiru nixbħuh f'din id-dinja, ħalli naslu fis-sema u nitennew għal dejjem miegħu u li jgħix u jsaltan għal dejjem ta' dejjem. Flimkien tliet Avamarijiet li talbitna Omna Marija. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Madonna ta' Pinu, Sultana tal-familja, ħarstek fuqna dejjem żomm. Il-mulej magħkom. Iberikom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu.